Il-kelliem ewlieni nazzjonalista għas-saħħa deputat Steven Spiteri kellu jbiddel kliemu dwar il-mediċini ġeneriċi u issa qal li dawn mhumiex effettivi daqskemm mistenni. Dan ftit jiem wara li Wawa News kien iddikjara li m'hemm xejn ħażin fil-mediċini ġeneriċi u dawn jintużaw b'mod regolari fil-kura tas-saħħa. X'fihom ħażin mal-mediċini? Ma fihomx ħażin, ma fihom xejn ħażin. Il-bieraħ il-kap tal-oppożizzjoni. Kolli ċans nispjega ħafna ħjar għax jiena mediku. X'fihom ħażin? Xejn ma fihom ħażin, anzi, nużawhom ħafna. Spiteri li bħala tabib u konxju li tal-mediċini ġeneriċi jiġu approvati wara studji u testijiet rigorużi internazzjonali u għandhom il-barka tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa il-WHO insista li dawn ma fihom xejn ħażin. Iżdissa minn informazzjoni li għandu One News, it-tmexxija tal-PN ma ħadiġ gost bil-kummenti li kien ta' Dr. Spiteri f'intervista oħra fejn immina li l-kap nazzjonalista meta qal Alex Borg m'għandux background mediku. Il-kap tal-oppożizzjoni Alex Borg uża xi kliem dwar mediċini ġeneriċi. Fl-opinjoni tiegħek taħseb li d-diskors li uża seta' kien wieħed insensittiv jew? Jiena mhux se ngħid id-diskors li intuża, jista' jkun jiena nista' nifhem illi intuża minn xi ħadd mhux background mediku. Għalhekk il-ħadd filgħodu Spiteri kien kostret jiġbor dan kollu biex jiġi konformi ma' dak li sostna l-kap nazzjonalista. Meta fuq Facebook tenna li din ispin kontra l-kap nazzjonalista Alex Borg. Ftit jimilu Alex Borg sostna hekk dwar il-mediċini ġeneriċi. Naraw żgur illi ma jkunx hemm mediċini out of stock u li l-mediċini ma jkunux generic kif inhu llum imma jkunu ta' livell tajjeb illi l-pazjenti nagħtuhom mediċini kif jisħoq ilhom. Dan il-klim perikolus mill-kap tal-oppożizzjoni u l-PN ġab il-kundanna tal-awtoritajiet tas-saħħa li qalu li mhux sewwa li jiġu mfatra dawn id-dikjarazzjonijiet bla ebda bażi xjentifika.